Bejn l-ewwel ta' Ottubru 2011 u l-aħħar ta' Deċembru 2022 f'Malta ġew irreġistrati 4,955 divorzju. 3,993 minnhom inħarġu f'Malta u 962 divorzju inħarġu minn pajjiż ieħor. Minn statistika li kiseb TVM News mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ b'mod ċar li kull sena mill-ammont ta' divorzji maħruġa f'Malta l-akbar ammont ta' divorzji kienu dawk ta' żwiġijiet li kienu ilhom aktar minn 20 sena. Fil-fatt, fuq medda ta' 11-il sena, kważi nofs id-divorzji li nataw f'Malta kienu biex inħallu żwiġijiet li kien ilhom aktar minn 20 sena. Ma' TVM News, is-sesswologu u psikologu Dr. Nicholas Briffa għalli xejra ta' divorzji fost koppji maturi toħroġ ukoll mill-esperjenza tax-xogħol kliniku tiegħu. Semma s-sintomu magħruf bħala empty nest, bħala raġuni klassika għal dawk il-persuni ta' madwar 50 sena li jiddivorzjaw. Ġara darba it-tfal ikunu telqu mid-dar, il-koppja bħal tant tkun ibbażat il-ħajja tagħha u s-sinifikat tar-relazzjoni tagħha propju fit-tfal li ġara darba tfal anke jitilqu bħal jintilef qisu l-iskop ta' għaliex aħna din ġodin ir-relazzjoni. Raġuni oħra li semma hi meta tul is-snin il-koppja tibda titbijat minn xulxin. Fuq livell individwali tul iż-żminijiet ma jkunux reġgħu indirizzaw il-bżonnijiet tagħhom anke l-bżonnijiet fuq livell intellettwali, fuq livell anke sesswali. U ma komplewx kważi jikbru jew kibru anke f'direzzjonijiet differenti. Żied li anke f'koppji maturi l-infedeltà ukoll hija fost ir-raġunijiet l-aktar komuni għaliex żwieġ jisfaxxa. Niltaqa' mal-infedeltà f'kull gaps ta' età, imma f'din l-età anke r-riċerka tgħidha hija waħda mir-raġunijiet ewlenin li tista' twassal ukoll mhux vera għal separazzjoni anke f'età matura. Żied li fil-fema tiegħu il-fatt li llum id-divorzju m'għadux tabu bħal qabel ukoll jaf qed iwassal biex aktar koppji jagħmlu dan il-pass. Qabel in-nies kienu forsi iktar jaċċettaw relazzjonijiet medjokri, mela relazzjoni li ma tindirizzax ċertu bżonnijiet bażiċi tiegħi kont inħalli għaddejja jien qiegħed miżewweġ, iż-żewġ tal-dejjem and that's it. Temm jgħid li dan qed iwassal biex min isib ruħu f'relazzjoni li m'għadix tottalih jew għaliha. Anki wara li jkunu għamlu minn kollox biex jindirizzaw id-differenzi ta' bejniethom u forsi anki marru għat-terapija, jirrealizzaw anki b'deċiżjoni matura li jista' jkun anki jekk ma jibqgħux flimkien tista' tkun soluzzjoni biex bħala individwi jgħixu l-bqija ta' ħajjithom sodisfatti.